L-eks Prim Ministru u eks mexxej Laburista Alfred Sant li llum jokkupa siġġu fil-Parlament Ewropew irrikorra għal midja soċjali biex ħareġ jattakka lil Prim Ministru Robert Abela għaliex skontu ippermetta li jsir rapport dwar l-allegat konkos ħażin fid-dar tal-anzjani f'Bormla. Alfred Sant jinsisti li din il-materja ma messa qatt ingħatat f'idejn il-Ministeru tal-Anzjani għaliex din mhix ħobs għal snienu. Fil-ġurnal In-Nazzjon intqal li din id-dikjarazzjoni qawwija li għamel Alfred Sant tkompli titfa' aktar milħ fuq il-ferita fil-kwistjoni tad-dar ta' Bormla. Għaliex il-kritika qawwija tiegħu indirizzata wkoll direttament lejn il-Ministru tal-Finanzi Klajs Karwana li f'din il-kwistjoni tal-allegat konkos ħażin jidher li abdika mir-responsabbiltà tiegħu li jkun assiż viġilanti ta' flus il-poplu. Kritika qawwija wkoll fil-konfront tal-Ministru tal-Anzjani Joe Etienne Abela li aċċetta li jkun il-Ministeru tiegħu li jidħol f'din il-materja meta qatt ma messu aċċetta ħaġa bħal din għaliex skont Sant hu ovvju li din mhix ħobs għall-Ministeru tal-Anzjani. Il-verità hi li l-Gvern Laburista ilu sentejn jaf bil-problemi fid-dar tal-anzjani ta' Bormla, iżda ma għamel effettivament xejn għal li issa daħal f'paniku kbir u daħħal anke tħassib fost ir-residenti anzjani tal-istess dar li spiċċaw ġew rilokati. Dan ix-xenarju kollu juri bl-aktar mod ċar it-taħwit enormi fil-gvern ta' Robert Abela u bir-raġun kollu li l-eks Prim Ministru u eks mexxej Laburista Alfred Sant ħareġ jattakka lil Robert Abela li mhux qed jagħmel l-affarijiet bis-serjetà kemm il-darba jrid li toħroġ il-verità kollha dwar l-allegazzjonijiet serji tal-konkos ħażin f'din id-dar partikolari.